Id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Burch iltaqa' ma' membri tal-Komunità Maltija fi New York, fiċ-Ċentru Malti f'Astoria, ftit jiem qabel il-parteċipazzjoni tiegħu fl-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda din il-ġimgħa. Dr. Burch enfasizza l-importanza ta' rwol attiv ta' din il-komunità li qed iżommu l-identità u tradizzjonijiet Maltin ħajjin, anke barra minn xtutna. Iċ-Ċentru Malti mhux biss jaqdi rwol soċjali ma joffri wkoll appoġġ essenzjali lill-komunità waqt li jiġbor flimkien lil dawk li emigraw snin ilu lil Maltin Amerikani tat-tieni u tielet ġenerazzjoni kif ukoll dawk li waslu anke riċentament. Iż-żiara tad-Deputat Prim Ministru fiċ-ċentru kien tmiem xira għal ġimgħa mimlija kisbiet importanti għat-tisħiħ ta' relazzjonijiet bejn Malta u l-Istati Uniti. Fosthom il-wiri għall-ewwel darba tal-film Hidden Malta, l-aħbar ta' titjiriet diretti bejn Malta u New York u anke l-inawgurazzjoni ta' uffiċini ġodda għall-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA fi New York. Ittina l-opportunità niltaqgħu mal-komunità Maltija u anke nisimgħu il-ħajja u anke l-ħidma li huma jagħmlu hawnhekk b'suċċess. Il-Maltin u l-Awċin fl-Amerika għamlulna suċċess matul is-snin. Nirringrazzjawhom tal-ħidma tagħhom u ħafna minnhom kienu qed jgħiduli kif ta' kull sena jinżlu jqattaw anke s-sajf fostna. Matthew Spiteri li emigra lejn New York 9 snin ilu żied jgħid li l-istorja interessanti tal-immigrazzjoni Maltija u attivitajiet bħal dawn jgħinu biex il-kultura Maltija tibqa' ħajja. Naf li ħadd ikun hawn il-pastitti b'ġimgħa flaxija li naqdu wkoll xi drabi fejn nagħmlu xi ikliet u hekk. Jagħmlu ħafna avvenimenti tajbin biex niġbru l-kulħadd u nixtieq li ovvjament il-ċentru jibqa' jkun post fejn nġabru iktar minn nies u nġibu iktar ġenerazzjonijiet biex taf inti ikunu nistgħu nkomplu nikkultivaw u nkabru l-kultura tagħna.